Ħasen Bonanut, tużenezin ta' 37 sena resident insab Pawl il-Bahar instab ħati li seraq mobile minn kamra ta' lukanda u li għamillu l-ħsara. Il-kas seħ fil-lejl ta' bejn 2 u 3 ta' April. U dim il-Maġistrat Dorin Clark l-akkużata metta l-akkużi miġuba kontriħ, il-qorti iżda konsidrat il-fedina penali nadifa tal-imputat kif ukoll il-fatt li reġa' tal-mobile lura lil sidu. Għal daqstant il-qorti liberatu bil-kundizzjoni li ma jagħmilx reat ieħor fi żmien sentejn. Mark Anthony Bonnici ta' 42 sena minn Birkirkara tressa l-qorti wara allegata misappropriazzjoni ta' flus. Bonnici huwa ex-plejer tal-futbol u mifhum li jinsab fuq libertà proviżorja brabta ma' serqa bl-armi f'San Ġwan is-sena li għaddiet. Huwa allegatament ħad depożiti li laħqu mal-15,000 euro mingħand 4 klijenti għal servizzi ta' handyman, iżda dawn is-servizzi ma provdihom qatt. Il-każijiet imorru lura bejn l-2017 u l-2019 fil-waqt li fil-qorti ġie mixli wkoll b'ħasil ta' flus u b'riċediviżmu. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Claire Vella Burġ għamlet talba għall-ifriżar tal-assi tal-imputat talba li ġiet onorata mill-qorti. Bonnici wieġeb mhux ħanti tal-akkużi miġġuba kontrih u ma saritx talba l-libertà proviżorja fid-dawr tal-fatt li l-imputat ma tressaqx b'arrest.